L-ewwel ktieb ta' Samuel kapitlu 3. Ommu difatti kienet talbet il-Alla biex jagħtiha tarbija. U Alla sema l-leħen tat-talba tagħha u għalhekk semmitu Samuel li tfisser Alla jisma'. Anke bil-Malti sama u El huwa Alla. Okay? Mela t-tifel Samuel kien jaqdi lil-mulej quddiem Eli. U kelmet il-mulej kienet rari f'dak iż-żmien u id-deriet ma kinux ta' sikwit. U ġara f'dak iż-żmien xejn Eli kien mindut f'postu, is-sajneħ kienu bdew jitamxu u ma kienx jista' jara tajjeb. U l-mużbieħ tal-Alla kien għadu ma ntefiex u Samuel kien mindut fit-tempju tal-mulej fejn kienet l-arka tal-Alla. Lil-mulej sejjaħ lil Samuel u wieġeb hawn jien. Imbagħad ġera lejn Eli u qal hawn jien għax sejjaħtli. Iżda Eli qal jien ma sejjaħx, erġa' mtet. U mar jimtet. U l-mulej reġa' sejjaħ Samuel. U Samuel qam u mar ħdejn Eli u qal hawn jien għax sejjaħtli. U Eli, hemmhekk għandna żball ta' bil-Malti, u Eli wieġeb jien ma sejjaħx ibni, erġa' mtet. Issa Samuel kien għadu ma jarafx lill-mulej u lanqas kelmet il-mulej kienet għada ma tarfitlux. U l-mulej reġa' sejħel Samuel għat-tielet darba u qam u mar ħdejn Eli u qal hawn jien għax sejjaħtli. Imbagħad Eli intebaħ jew induna li l-mulej kien qiegħed isejjaħ lit-tifel. U Eli qal lil Samuel mur imtett u jekk xi ħadd isejjaħlek, għid tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samuel mar u mtet f'postu. Imbagħad il-mulej ġie u waqaf u sejjaħ bħad-drabi l-oħra Samuel. U Samuel wieġeb tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U l-mulej qal lil Samuel ara, se nagħmel ħaġa f'Iżrael. Li kull min jismagħha iżanżnu widnejh it-tnejn. Dak il-jum jien inġelu iseħħ għaleli kull ma qed fuq daru mill-bidu sa tmiem. Għax jien qedlu li nagħmel ħaq jew ġudizzju minn daru għal dejjem minħabba l-ħażen li kien jaf bih għax uliedu ġabu saħta fuqhom infushom u hu ma widdibhomx. U għalhekk jiena ħlift lil dar Eli lil ħażen ta' dar Eli ma jinħafirx la bis-sakrifiċċju u lanqas bl-offerti għal dejjem. U Samuel imtet sa filgħodu u fetaħ bwieb dar il-mulej u Samuel beża jarra fid-dera lil-Eli. Imbagħad Eli seħħel li Samuel u qal Samuel ibni. Wieġeb hawn jien. U Eli qallu x'inhi l-kelma li l-mulej qallek? Nitolbok la taħbilix minni. Hekk jagħmilek Alla u iżjed minn hekk jekk taħbili xi ħaġa mill-kliem kollu li qallek. U Samuel qallu kollox u ma ħeba xejn minnu. U Eli qal u l-mulej ħajamel dak li jdirlu li jutajjeb. U Samuel kiber u l-mulej kien miegħu u ma ħalla jaqa' xejn mal-art minn kliemu. U Iżrael kollu minn dan sabir saba għaraf li Samuel u ta' bilħaq profeta tal-mulej. U l-mulej reġa' der f'Silo għax il-mulej għarraf li hu nnifsu lil Samuel f'Silo b'kelmet il-mulej. Kemm nisimgħu rapporti minn għaqdiet internazzjonali u studju dwar qed jiġri minoranzi u klandestini u refuġjati u taħwit u x'vera. Id-dinja tagħna sar bil-avvanzi kollha teknoloġiċi sar dinja mħawda. U iva jsiru l-studji u studji speċjalizzati profedi naslu. Isna qegħdin naqbdu l-ħuta minn demba. Id-duda il-vera raġuni għala dat taħwit, għala il-konfużjoni, għala dan id-disgwit anke bejn nazzjonijiet. Għala l-familja di jitkisru faċilment. Id-duda ma sibniex. Il-għaliex ma nix insegwu il-parir tajjeb ta' dik is-soru tas-Sound of Music. Il-parir li kienet tagħti let's start from the very beginning. X'ġara fil-bidu, x'ġara? Illum 7 biljun ruħ fid-dinja qatt ma kien hawn nies
jirfsu fuq wiċċ l-art daqs il-ġurnata tal-lum. U qatt ma kienet dinja avvanzata daqs illum. U frattant il-problemi għadhom hemmhekk. Il-problema antika. U jiena ħanħodkom lura mill-bidunet x'ġara. X'ġara biex fil-waqt li iva għandna l-ideal ta' unità, għandna l-ideal ta' mħabba, għandna l-ideal ta' utopja. Illi ngħixu flimkien u jkollna l-ġid u minn ma jkollna nagħmlu l-gwerer kontra xulxin. U frattant mhux irnexxielna. Frattant mhux irnexxielna. Fis-seklu 20 biss mietu Kristjani martri aktar mill-19 seklu ta' qabel. Immaġinaw. Ġura taħsbux illi d-dinja hemm marda, hemm xi ħaġa serjissima li qiegħda tkitt il-bniedem. U għalkemm il-bniedem qed jipprova f'konsultazzjoni ma' ħadd ieħor jilħaq soluzzjoni, is-soluzzjoni mhix qiegħda titfaċċa. Il għaliex insejna x'ġara fil-bidunet meta il-Mulej Alla il-ħalliq tagħna ħalaq l-ewwel koppja l-Adam u Eva u intrabat magħhom f'patt li berikom sakemm jobduh. U dawna kissru l-patt għaliex kielu mis-siġra projbita. U semaw il-ħoss tal-Mulej Alla miexi fil-ġniena rwieħ tan-nar u Adam u Martu nħbew minn wiċċ il-Mulej. Ġidawek diġà għandna ampina tal-allarm. Qabel kienu f'xirka f'komunjoni mal-Alla, issa qed jinħbew minnu. Inħbew minn Alla qalb is-siġra tal-ġnien. U l-Mulej Alla sejjaħ l-Adam u qallu fejn int. U Adam wieġeb qallu smajt leħnek fil-ġnien u bżajt għax kont arwien u ħbejt. U din hija s-sitwazzjoni. Mill-bidunet il-bniedem maħluq rett u tajjeb u ġust waqa' u issa għadu jaħrab minn Alla. Aħna ħlejjaq qegħdin naħarbu minn Alla. Meta ġieli forsi tkun fil-kampanja u taqleb blata u jkun hemm il-ħanżillart. U fil-li qed miexi taħt il-blata u malli jara d-dawl dal-ħanżillart jiġrilu jitkebba fejn nifsu għax ma jissapportix id-dawl. Dak huwa l-bniedem. Il-bniedem qiegħed jaħrab mid-dawl, qed jaħrab minn Alla. U iva fil-waqt li għandu l-ideali tiegħu huma ideali tajbin ta' unità, ta' mħabba. U min ma jridx li jkun maħbub. Vera? Tal-ideal mhux jintlaħaq. Għaliex? Għax qegħdin naħarbu mis-sors, mill-lajn perenni ta' kull barka. Ta' kull barka. Alla li ħalaqna biex nqimuh, aħna dorna biex nqimu lil nfusna u l-idolatriji tagħna. U allura l-istorja tal-bniedem il-Bibja tqisha bħala storja ta' ħarba. Ġieli qrajtu xi romanz jew anke xi film fejn pereżempju jaħrab qed jiġini wieħed f'moħħi, The Fugitive. Jaħrab mill-ħabs, ħajħduh il-ħabs u kien se taqatalu għal jaħrab għal xi jiġi inċident fit-triq. U il-film kollu għandek il-detectives u l-pulizija għadi jiġru għarajħ u kull darba jkun ħajqabad u jaħrab. Kien ħabsi innoċenti. Meta darba meta nitkellmu dwana fusna aħna ħabsin ħatjin. U għadin naħarbu minn dak li ħalaqna għal barka tiegħu u għal glorifikazzjoni tiegħu. Hija storja ta' ħarba u tfittxija, għax kieku hija ta' ħarba biss il-qadam li qed jistaħba fil-faxxina biex Alla ma jaraħx minn għalih. Mhux biss ta' ħarba, hija ta' tfittxija il-Mulej fittex lill-bniedem, il-bidunet fittex u għadu ifittex lill-bniedem. Hija storja Alla ma taħsibha traġika. Hija storja ta' fidwa. Hija storja ta' redempzjoni. Alla li irid illi jerġa' jirrikjama, jerġa' jikseb għal innifsu lill-bniedem. U aħna involuti f'din l-istorja. Illi il-Mulej
jarana fid-diżubbidjenza, insoddu id-dnejna għal-kman tiegħu u l-mulej qed isejħilna. Qed isejħilna bħalma anke t-tfajjel Samuel li minn ċkunitu trabba fit-tempju u l-mulej minn kmieni beda jsejjaħlu Samuel. U għall-ewwel forsi ma nindunawx li huwa l-mulej. Nindunaw li huwa Eli, naħsbu li huwa Eli u morru għand Eli, sejjaħtli. Le, ma sejjaħtlekx, murra ġorħod. U Eli nnifsu mbagħad irrealizza li isma' fl-aħħar mill-aħħar jista' jkun li huwa l-mulej qed isejjaħlu. Wallu ninsabu involuti f'din il-xibka ta' ċirkostanzi, xibka ta' relazzjonijiet ma' ħaddieħor, missierna, omna, ħutna, rabatna, sħabna. Tajjeb illi b'xi mod jew ieħor skont il-provvidenza għarfa t'Alla, Alla qiegħed isejħilna. Issa l-kwistjoni hija din fid-diżubbidjenza tagħna, is-sejħa t'Alla qegħdin nagħtu kasa? Qegħdin nagħtu kasa serjament? Alla qed isejħilna. U allura se naraw 6 każijiet matul l-Iskrittura kollha, l-każijiet kollha fl-Iskrittura fejn stejjer ġibu suppost id-dej ullu, għax huma stejjer li ħan nitgħallmu minnhom, ta' 6 min nies li Alla sejħilhom u appena Alla sejħilhom huma wieġbu xi ħaġa kara. Hawn jien mulej. Hawn jien. F'kollha kemm huma jgħidu għadin, hawn jien. Qegħdin ipoġġu lhom fushom disposti għal Alla. Jarfu li huwa leħen t'Alla u allura l-Alla jgħidulu hawn jien. Fis-sens xi trid minni. L-ewwel wieħed huwa Abraham. Abraham illi Alla biex ngħidu hekk fetaħ kapitlu ġdid fil-trattament tiegħu mad-dinja tagħna. Taħ wieda li b'nislu jitbir kull ġnus kollha. Qed jgħid qal ibnu li kellu jsir bniedem bħalna bin Abraham, bin David. U għana taħt il-weda, taħ wedi oħra, taħ ukoll il-weda li se jgħammar fl-art ta' Kanan u tkun tiegħu għal dejjem. Se jaħlu mill-Mesopotamja fejn hemm l-Iran, l-Iraq. Abraham qabad il-martu l-ħwejġu bl-ġimla u kull ma kellu u telaq mill-Mesopotamja ma jafx fejn sejjer. Ma jafx fejn sejjer. Alla waslu fil-Kanan u qallu din l-art li qed tara tkun tiegħek. Jatijak, imxi fuqa l-tramuntana n-nofsinhar l-vant l-punent, ħantik tifel. Alla żamm il-weda. Ok, 25 sena wara, ma żamm l-weda. U taħt tifel, u għallu b'nislek dan nisel Sara, tajjeb, se jkollok nisel illi ħadd ma kapaċi jgħoddu, bħal ma tistax tgħod ir-ramel tal-baħar jew il-kwikeb tas-sema. Dak tifel tfarfar kien it-tifel għażiż u maħbub ta' missieru se timmaġinaw. U meta sar ġuvnot, forsi kellu dak 17 sena, Alla jkellem l-Abram wara dal-ħwejjeġ ġara li Alla ġarrab jew ittestja lill-Abraham. U qallu Abraham wieġeb hawn jien. Mela din hija il-keyword tagħna. Hawn jien. Abraham issa għandu il-fuq minn 100 sena sewwa u l-għaxa u l-ġojjel ta' ħajtu ovvjament dan il-ġufnot li Alla tawlu fix-xieħitu u tawlu b'miraklu għax anke Sara kienet ħawlja qatt ma kien kellha tfal. U Alla jissorprendih l-Abraham u jgħidlu ħu lil-ibnek il-waħdini Iżak li inti tħobb. U mur fl-art ta' Morija u offrihem bħala offerta maħruqa fuq waħda mill-muntanji li se ngħidlek. Abraham għallu hawn jien u Alla wieġbu billi taħdi l-istruzzjoni terribli. L-istruzzjoni li finalment għal moħħu ma tagħmel sens. L-għonet Alla qatt ma għaddilu moħħu li l-bniedem joffrilu lill-ibnu jew xi ħadd ieħor. Frattant hawnhekk qed jgħidlu biex jagħmel propjament hekk. Abraham qed jiġi ttestjat dwar il-fidi tiegħu x'tip ta' fiduċja kellu f'Alla. Huwa Alla tal-impossibbli, huwa Alla illi kapaċi jżomm il-weda tiegħu illi bnislu b'Iżak jitbir kull ġnus u jkollu nisel kbir.
L-awtur tal-ittra lill-Lut jispjegalna x'kien qed jiġri hawnhekk. Meta f'kapitlu 11 vers 17 jgħidilna bil-fidi Abraham meta kien ittestjat jew mġarrab offra lil Iżak. U dak li kellu l-wediet offra lill-ibn l-waħdini li fuq intqal minn Iżak ikollok nisel bismek. Għaliex wasal li Abraham lada filgħodu. Wara li rċieva dan il-kmand minn Alla, rema l-ħmar, qabad żewġ għaddejja tiegħu għallhom imxu ħammorru miegħi u ma' ibni. U bdew sejrin u fl-aħħar ra l-muntanja mill-bogħod u l-għaddej għallhom intom stennew hawnhekk sakemm jiena u ibni ħammorru fuq il-muntanja nagħtu qima lil Alla u mbagħad nirritornaw għandkom. X'fiduċja tal-azzar kellu Abraham. Ħammorru u ħanirritornaw. Ma kienx jaf kif assolutament kontra l-loġika, kontra l-raġuni, malla għallu offrih bħala sakrifiċċju u fl-istess ħin qabel għallu biżak se jkollok nisel innumerabbli. Abraham kien imsejjaħ biex juri manifestament, juri fil-beraħ il-fiduċja sempliċi li kellu f'Alla. U għalhekk Pawl l-Apostlu kemm il-darba l-Abraham sejħelu missierna Abraham. Għaliex? Għax Alla jippretendi illi bħalma Abraham kellu dik il-fiduċja, dik it-trust, dik id-dipendenza f'Alla. Hekk ukoll Alla jirrikjedi minnha. Ma mhux biss il-fidi, it-tama wkoll li għaliex l-awtur li l-Lut ikompli jgħid billi kien jaħseb, Abraham kien jaħseb, dana hekk ir-raġun Abraham. Probabilment u sejjer u jivvjaġġa bit-tifel ma' ġembu u t-tifel qed jgħidlu missier. Għandna l-ħatab u għandna n-nar ma fejn hija l-bima tas-sakrifiċċju. U Abraham għallu Alla nnifsu jipprovdi il-bima tas-sakrifiċċju. Abraham irraġuna u ħaseb li Alla kien kapaċi jqajmu mill-mewt. Imqar minn bell-imwiet meta minn fejn hu korreġa ħadu u dan kien bħala tixbieħ għaliex meta Abraham kien lest li joqtlu. L-anġel ma jżammu mis-sema qallu Abraham u Abraham ġa qallu hawn jien. Allora kull darba jirċievi il-leħen talla u jirrispondi hawn jien. U Alla qallu tmiċċ dejk fuq it-tifel. Għaliex issa naf, li mhux biss għandek fiduċja fija, mhux biss it-tama tiegħek hija fija lilin mill-qabal, lilin mill-mewt. Imma wkoll l-imħabba tiegħek lejja hija xi ħaġa evidenti. Faċli tajt tħobb il-Alla, imma meta jitolbok biex tagħtih prova li inti tħobbu aktar mill-lotjiet jew mill-barkiet li tak. Bl-Ingliż ngħidu the giver or the gift. Il-kwistjoni kollha f'din l-istorja kienet Alla rrid illi jirċievi mingħand Abraham. Turija illi Abraham iħobb lilu aktarx jew aħjar jew iżjed mill-istess iben illi taħ li kien finalment l-għaxqa ta' ħajtu. U għalhekk fil-bidu qallu hu lil-ibnek ibnek il-waħdini Iżak li inti tħobbu. U xin kien les biex joqtlu Abraham għallu tmiċċi dejk fuq it-tifel u tagħmlu xejn għax issa naf li tibża minn Alla. Billi rajt li ma ċaħħadniex minn ibnek liben waħdini jew liben għażiż, liben uniku tiegħek. Abraham irċieva l-isfida biex juri il-fidi tiegħu, it-tama tiegħu, l-imħabba tiegħu lejn Alla. In-neputi tiegħu Ġakob l-Abraham kien sejħlu in-nannu Abraham. Tajjeb? Ukoll Alla kelmu. L-istorja ta' Ġakob hija aktar avventuruża, aktar mħawda, infatti kellu jaħrab minn ħuħ Eżaw, għaliex Eżaw ħalef li joqtlu għax saraqlu l-primoġenitura. U allura ummu ftemet miegħu mur Padan Aram fil-Mesopotamja hemmhekk iżżewweġ hemmhekk ġifieri issetilja hemmhekk sakemm jgħaddilu l-ħuk u mbagħad neġa' nsejjaħlek. Tajjeb?
U tala minna li ħajdum xi 6 xhur, għamel 21 sena. Laħa għal mara waħda żewweġ 2, kellu 12 tifel, kellu wkoll tifla. Tajjeb, settiljat hemmhekk u kollox sar sinjur prattikament. Kull meta tela, kull ma kellu bastun. Bastun, meta mar biex jistrieħ bil-lejl fix-xari l-imħadda tiegħu tafu x'kienet biċċa blata. Ma kellu xejn. U issa ikellmu Alla f'kapitlu 31 tal-Ġenesi u vers 11 u jgħidlu l-anġu tal-mulej derlu f'ħolma Ġakob. U jienet għax qed jirrakkonta l-istorja u jienet hawn jien għal darb'oħra. L-idea li qegħdin ċentraw fuq għallum. Hawn jien. U għallu erfa' s-sajnejk u għara l-bdabat kollha li telgħu fuq il-merħla u ma mżewqin boloq mnaqxin. Għax jien rajt kull ma Laban it-tiju tiegħu għamillek. Laban kien trikjaħ għal darbtejn. U hemm dil-istorja fuq il-naċ mhux ħanqogħdu nitlu fiha. Alla jkompli jgħidu jien Alla ta' Betel fejn inti dlikt il-pilastru fejn int għamilt li weda. Issa oħroġ minn dil-art u erġa' lura lejn art twelidek. X'inhi l-kwistjoni differenti għal kollox minn ta' nannodi issa. Alla qed tikellem il-dan Ġakob. Li huwa s-settiljat prattikament sa' sinju m'għandux għalfejn jiċċaqlaq, wara qed jgħidu issa wasal il-ħin biex tmur lura fil-Kanan f'art twelidek. Din allura hija l-isfida. Alla kemm kapaċi ngħidu iva jien lest biex nieħu direzzjoni ġdida. Jien lest illi issa illi mititli marti, illi issa li jiena tlift l-impjieg tiegħi, lest illi iva nirċievi istruzzjoni minn għandek f'liema direzzjoni se mmur. Ħafna minna m'aħniex flessibbli. Ħafna minna qisna jekk tipprova tgħawwiġna tiksirna. Alla jrid minna illi skont kif iridu għax hu l-missier li jaf x'inhu l-aħjar. Meta jiddereġina u allura jibdilna r-rotta, kemm kapaċi illi nimxu f'dik ir-rotta. U din tista' fenna fjena, t-tfal kibrulek u qed tħossok pjuttost waħdek id-dar, tajjeb, hemm lok għal vera ħajtek ħadd inbidel. Jew forsi emigrajt. Min jaf? Kollha kemm aħna naslu f'dak l-istadju bħalma hemm it-tfulija, żżożija, l-irġulija u x-xjuħija li kollha huma fażijiet differenti. U hemm taqlib enormi fihom f'dan l-istadji tal-ħajja. Ma wkoll jaslu ċirkostanzi jew niġu ħanidek bdana mal-ħajt li Alla qed jgħidlek isma' trid tiċċaqlaq. Trid tiċċaqlaq. U l-importanti però li tiċċaqlaq fid-direzzjoni qed jgħidlek il-mulej li Ġakob qallu mur lura art twelidek. Għar minn hekk però. Għax meta tiċċaqlaq l-isfidja kbira. Jien niftakar meta kont immur ma' missieri l-għalqa u kien jagħmel l-imxietel tat-tadam. Tadam l-ewwel tagħmel il-mixtla tajjeb żerja rqiqa u mbagħad jikbru ħafna ġurxin, il-bidwi jaqlaħħom u jħodhom l-għalqa u hemmhekk jerġa' jħawwilhom mela f'art differenti imbedi minn xulxin. Qabel kienu mgezzin flimkien komdi dawn, issa wasal il-ħin biex jibdew ħajja ġdida weħidhom f'għalqa differenti. U kont imur ngħinu jiena biex nħawlu daqsxejn ilma sakemm u ġimgħa wara nerġgħu mmorru u kont niftakar ċaru tont, kont ngħidu ta' kollha mejta. Għax kien ikunu kollha minn dudin. Missieki jgħidli le dawk raqdu. Dawk raqdin. Għadhom ħajjin, għadhom qegħdin jippruvaw jirkupraw minn dik il-kedda li ħadu meta kienu flimkien imgezzin u issa jibdew ħajja indipendenti, ħajja għalihom. U dik kienet is-sitwazzjoni ta' Ġakob. Ġakob illi imdorri issa fil-Mesopotamja Alla qed jgħidlu iġbor wejġek ħadd lura lejn il-Kanan. U mill-Kanan meta wasal il-Kanan u reġa' s-settilja fil-Kanan Alla reġa' kelmu u pruvaw waqtaw.
reġgħallu biex jiċċaqlaq. Tafu l-istorja x'ġara t-tifel tiegħu Giuseppi niżel l-Eġittu sar Prim Ministru tal-pajjiż kien hemm l-aks. Ġakob u liedu ma setawx ikomplu fil-Kanan u Giuseppi qalilhom allura miżlu hawnhekk u nieħu ħsiebkom. Tajjeb, u Ġakob kien jaf li m'għandux jiċċaqlaq qabel ma jirċievi kelma minn Alla. U Alla prevenih u kelmu u qallu propjament tad-diskors fil-Ġenesi 46. Izrael telaq kull ma kellu u wasal Birsaba u offra sakrifiċċji lill-Alla ta' missieru Iżak. U Alla qal l-Iżrael lil Ġakob ġifier fid-deriet tal-lejl Ġakob. U wieġeb hawn jien. Kemm sabiħa din il-ħaġa, meta għandek raġel, tajjeb, illi meta kellmu fi żożitu Alla x'wieġeb hawn jien. U issa wara tant snin u Alla kien ilu jitrenjah u kien ilu jagħtih dal-kors fejn qed iqazzu, fejn qed jirbħu għalih innifsu. Jarġa' jkellmu fix-xuħitu u Ġakob wieġeb l-istess ħaġa. Hija sabiħa, hija bellezza. Bellezza, ma għandikx dak il-bniedem illi mexa sentejn u nesa kollox. Ma għandek bniedem illi iva qiegħed fit-triq. Għandu l-fallimenti tiegħu, għandu l-iżbalji tiegħu, għandu d-djufijiet tiegħu, ċertament. Min m'għandux. Imma l-leħen Alla jwieġeb għalih bl-aħjar mod possibbli. Hawn jien. Alla jseħħlek bismek u inti twieġeb hawn jien. U qallu jiena Alla ta' missierek, la tibżax tinżel l-Eġittu, għax ġenż kbir jien nagħmlek hemmhekk. Jien ninżel miegħek l-Eġittu u int ukoll żgur intellek minn hemm. U Ġusepp bidu jalaqlek għajnejk. Ġakob kien forsi konfondut illi ħajerġi joħroġ mill-art imwieda, Alla wedilu dik l-art tal-Kanan, wedilu bħala tiegħu. Tajjeb, ħajjinżel l-Eġittu walla qallu inżel għax ħankun miegħek. U allura fejn Alla jibgħatna anke forsi f'postijiet daqsxejn dubjużi, jekk Alla nafu l amana. U fejn ma jibgħatniex Alla illi mhuwiex dubjuż, qegħdin f'dinja ta' ħażen, f'dinja ta' korruzzjoni. U Alla qed jien dejjem magħkom sa tmiem id-dinja. Dak huwa l-mandat li tagħna Ġesu Kristu. Għalmu ġnus kollha, dħaltu magħhom, għalmuhom ġbduhom lejja, ħobbuhom, ikkatekizzawhom, evanġelizzawhom u jien dejjem magħkom. Jien dejjem magħkom. U Ġakob allura ma sabiex diffiċli li qam minn Birsaba u liet Iżrael rafaw lil Ġakob missierhom. Rafawh għaliex kien ċieħ, akka. U niżel l-Eġittu. Dan huwa t-tieni każ allura Ġakob kien lest għal trasferiment radikali bħal dik ix-xitla tat-Tadam. Tajjeb, ix-xitla tat-Tadam kif kellha forsi moħħ tajt ħammut. Ħajqlani. U ħajsepara minn sħabi. Ġakob kien lest illi jagħmilha. It-tielet każ, it-tielet persuna, Mosè. Kif tafu trabba fil-palazz ta' Farawni, tgħallem is-suġġetti kollha importanti ta' dakinhar, kien bniedem bravu, meta kellu 40 sena, fettillu jmur jara lil-ħutu il-Lut li kienu skjavi tal-Eġizzjani bnulhom il-bliet tagħhom. Tajjeb, u peress li ddefenda l-wieħed Ludi u inserta qatel l-Eġizzjani li qed isawtu intortament. Mosè kellu jaħrab. U mar fil-deżert tal-Midjan kemm taħsbu li tam? 40 sena. Meta Alla jirtitrenjak, jieħu l-ħin tiegħu. 40 sena jirannaċ. Għaliex? Jira dawn il-povri ħlejja terba saqajn. Għaliex? Biex Mosè jkun il-mexxej isir raj ta' ħlejja b'żewġ saqajn. Li huma wisq aktar diffiċli. Naġa kapaċi tinkwetak. Imma bnieda u kotra ta' bnedmin, ġema kbira ta' bnedmin 2 miljun ruħ, Ludi, kienet sfida kbira. Alla it-trenja għal 40 sena. U meta wasal il-waqt, Alla derlu f'din il-siġra taqbad. U Mosè ġiet il-kuriżità u qal ħanara x'inja din id-dera li qed nara. U x'in il-mulej ram li resaq fil-ġenb biex jara. Alla sejjaħlu minn fost l-ollieq
u qallu Mose. U Mose wieġeb hawn. Mose kellu l-fidi ta' ommu u ta' ħutu l-Iżraeli. Kien jemmen falla wieħed, kien jemmen falla Jahwe il-ħalliq tas-sema u l-art. Meta Alla kelmu għafu li qed fid-deżert minsi, Mose qara fil-ħen tal-Alla, hawn. U Alla jibda jagħti istruzzjoni x'għandu jagħmel. Ħanibagħtek lura l-Ġittu. Mose qallu jiena se tibgħatni l-Ġittu min jien biex immur għand Farun. Kien dana tagħmel 40 sena tirannaġ, miżżewweġ b'żewġ tfal, ma jkollokx aptit. U naħseb Mose kien umiljat minn bniedem ta' importanza, bniedem dinjitus, issa sar bniedem mhux hemm. Ħadd ma jafbih. U allura naħseb okej, ħadd jieħed benefiċċju dubju hawnhekk. Meta qallu min jien biex immur għand Farawn? Forsi kellu raġun. Forsi tant kien hekk li bniedem ġwejjed illi ħadd inkarigani f'din il-biċċa xogħol enormi min jien. U Alla qallu jien ħankun miegħek. U Mose qallu issa jgħidu li x'ismu Alla li bagħtek, x'ħan ngħidilhom? Okej, għandu raġun. Alla qallu għajdilhom jien Alla ta' missier Jahwe bagħtni għandkom, il-jienu. Alla eżistenti minnu nnifsu, Alla etern. Alla tal-patt. Mose ikompli jitkellem miegħu u qallu huma ma jemnunix, ħammur għand il-Lut. Ma jafunix, ma jafux minn lajt, għaddik ġenerazzjoni ta' 40 sena. Da mhux ħajemnuni u lanqas jisimgħu leħni għax huma jgħidu il-mulej ma derlikx. Għadda baħna jgħidu okej, jista' jkun għandu raġun. Għaxan ħajmur hekk mingħajr kredenzjali m'għandux ċertifikat xjuri. U Alla għallu jemnuk tibżax, għatamel mirakli qudiemhom u jikkonvinċu ruhom illi jien bagħtek għandhom. Mose sawek beda forsi isir skonfortabli fih innifsu. Il għaliex għallu sidi jien minix raġel li naf nitkellem. Ħan indiħas ma dal-politiċi kbar, fosthom Farun innifsu. U jien temtem, mhix kapaċi nitkellem. Issa hekk naħseb qegħdin nindunaw illi fil-bidu vera qallu hawn jien, ċoħe xi trid minni. Ma Alla xi qallu li kienet vera bravura kbira, xi ħaġa ta' barra minn hawn. Mose din hija r-raba ħanajdula skuża, imma l-ħames waħda, o sidi nitolbok ibgħat issa l-messaġġ tiegħek ma' min trid int. Ħanifhmu hawn ngħidu ibgħatu huwa messaġġ tajjeb ta' fidwa, ta' salvazzjoni, ta' libertà. Ibgħatu ma' min trid int. Basta mhux miegħi. U x'naqraw? Il-illa tal-mulej inxtelet għal Mose. Il-illa l-għada b'Alla. Meta l-Alla tgħidlu le. U derlek, u inti għatlu għawn jien, u issa xin għallek xirit minnek, inti għallu le? U tajt li femmen fih? Bir-raġun Alla jiddispjaċih u jadab maħna meta ħna vilment apposta b'mod deliberattiv nirreżistu ir-rida tal-Alla. Mose ġifieri kemm aħna nafuh bħala perċimes tal-fidi, infatti huwa msemmi bħala wieħed mill-eroj tal-fidi, tajjeb. Anke meta kellu 80 sena, meta Alla ħattru biex ikun mexxej. Ma tantx niżlu tajjeb, però iva l-grazza tal-Alla hija ola, hija dejjem ola mid-dnub tagħna, mid-diżubbidjenza tagħna. Alla taħ il-wiedi tiegħu, taħ il-qawwa tiegħu, kissillu l-iskużi u Mose infatti spiċċa biex mar u l-bqija tal-istorja nafuha tajjeb. Ir-raba' personaġġ Samuel. Rajna il-sejħa tiegħu dal-għodu stess. Iċ-ċkejken Samuel, minn bniedem ta' 80 sena issa semmorru għal tifel ċkejkuni.
forsi daqs ġonek dak is-7 snin, tfajjel ċkejken. U Samuel, ommu kienet għamlet weda malla, għallu jekk tatini tifel, jien natijulek lura. Niddedikaħ lilek, un fatt jekk għamlet. Kalla malli fatmitu, ma baqax treddaw ġifieri, ħaditu għand Eli li kalli kien in charge tal-tabernaklu u kien jaqdih. Jiena nimmaġa kiesu tipu ta' San Kristan. Fatja okej, dinna kien jiftaħ il-bieb kull filgħodu tat-tabernaklu u jaqdi l-Samuel, l-Eli anke fil-xuħitu. Alla, nimnu għadin li għal kapaċi seħ li tfal ċkejknin ukoll. Aħna Battisti u għandna fama li jrid ikollok xi 21 sena qabel ma tista' temmen u titgħammed. Alla kapaċi jsejjaħ anke tfal ċkejknin. U Ġesu għalilna ċaru tont. Ħalluhom it-tfal ċkejknin ġu għandi. Aħna għandna fama bħala Battisti illi t-tfal u ħalluhom jikbru, jekk tħallihom jikbru, mbagħad juruk fejn jmorru, titrenjhom mindu jkunu għadhom fil-ġuf. Titlob għalihom u tgħallimhom u tkellimhom u turjhom it-triq it-tajba. Ħanek għamlet u fdatu fidejn Eli. Issa il-problema ta' Eli kien illi Eli kellu tfal tiegħu però tkunu tfal mqarbin. U tfal mebżgħux minn Alla u jabbużaw mill-sakrifiċċji, jikkalpestaw l-sakrifiċċji tal-mulej. U Eli jidher li ċanfarhom imma ċanfarhom ċertu ċanfira. U tagħmlu hekk speċi u ejja ma tafux. Kienet disċiplina bla snien ngħidilha jiena, disċiplina li xejn tajta effetta xejn. Alla ma jidniex li niddixxiplinaw l-ulidna b'dak il-mod. Hekk sempliċement b'kelma u nibqgħu għaddejjin. U l-aġir ta' Eli ma oġobx lil Alla, ovvjament. U Alla sejja Samuel bħala profeta, u Samuel kellu ministeru twil bħala profeta. U edha dmiru b'mod eccellenti. Samuel li kien jitlob għal poplu, kien ċanfarhom jgħallimhom, jinkoraġġihom u jissihom minn kollox. Però minn għadu ċkejken, Alla sejjaħlu biex ikun profeta u taħ sfida tal-bidu din. U ma kienet sfida ċkejkna. L-sfida prattikament kienet tikkonsisti fil-li jgħid lil Eli illi Alla se jiġġudika lilek u lill-familja kollha tiegħek. Issa Eli kien missieru. Kien jgħix miegħu ma' kull kmand li jtieħ Samuel jobdieħ. U issa ħajmur għandu daqsxejn ta' tfajjel quddiem raġel xieħ bid-daqna bajda. Vera? U ħajajdlu Alla ħajġġudikak. Min kapaċi jagħmilha din? Infatti jgħidlek li Samuel beża. Vers 15, Samuel beża jarraf id-dera lil Eli. Nissimpatizza miegħu. Però żbalja. Almenu Eli induna li Alla kellem lil Samuel u għallu x'qallek il-mulej. Taħbilix minni. U Samuel riċieva grazzi dak li ħejnu għallu. U Samuel infatti għallu kollox u ma ħeba xejn minnu. Okay, beda fuq seq waħda marranġa fi żmien qasir. Tidneb għax m'għandekx tistqardu dak il-ħin stess lil Alla. U tirranġa miegħu. U tkun reċipjent utli għalih li kapaċi jużak. Fejn hemm diżubbidjenza mbagħad inżiduha b'biżjed diżubbidjenza. Inti qed twarrab lek innifsek milli tkun utli għad-dinja. Tertullianu wieħed mis-Santi Padri qal illi wieħed illi mu utli għal xejn, mu useful għal xejn fid-dinja, meta jmut ikun għamel benefiċċju lid-dinja. Samuel minn ċkunitu tgħallem il-valur illi avolja forsi bil-biża'
Avolja forsi b'diffidenza imma rrid nimxi mal-mulej. Tul jiemi kollha. Sfida antipatika, la darba ċivenja minn Alla kapaċi jagħtina l-grazzja li huwa. Il-5 personaġġ, Iżajja. Iżajja beda l-ministeru tiegħu fi żmien sultan jismu Użżija, wieħed mill-ftit slaten li kienu slaten twajba. Is-slaten ta' Ġuda, ta' naħat isfel ta' Iżrael. Kienu hekk kara, tajjeb, ħażin, tajjeb, ħażin, tajjeb. Aktar, bil-wisq aktar ħżiena mill tajbin. U beda taħt Użżija li kien inserta sultan twajjeb. Sultan li prova ineħħi l-idolatrija, li ġiel in-nies josservaw l-istatuti tal-Alla, eccetera. Użżija miet. Kif taħsbu l-ħassu Iżajja dak il-ħin? Min jaf min tiela? Xi wieħed illi bħal soltu jerġa' lura biex daħħal l-idolatrija, l-aħkezza, libertinaġġ, eccetera. U għallu oġbu li qed iħdera lil Iżajja. F'dak il-mument forsi fejn Iżajja kien daqsxejn qed jikkonfondi. Alla urieħ minu ta' bilħaq is-sultan ta' Iżrael. Forsi Iżajja qal tlifna s-sultan, sultan twajjeb. U Alla għallu jien is-sultan ta' ħdera. Alla ta' smewiet qiegħed fuq it-tron, is-serafini madwar it-tron u jgħidu qaddis u għall-mulej Alla tal-eżerċti. Mhux biss tal-kwiekeb kollha, tal-anġli kollha. Tas-sema u l-art kollha mlija bil-glorja tal-mulej. Iżajja kellu bżonn jirċievi din il-korrezzjoni. Il-tajjeb li konna gvern li jibża minn Alla u jagħmel liġijiet tajbin u jinforza liġijiet tajbin. Sfortunatament mhux qed naraw illum il-ġurnata. Imma ola mill-Prim Ministru u ola mill-politiċi tagħna hemm is-sultan ta' slaten. U ma nistgħux naffolja naqgħu għajnejna minn fuq, altrimenti nitfixklu, nitħawdu, nidħlu ġo fost ma kun jridu nagħmlu xejn. Iżajja rċieva din il-dera u tgħallem minu vera s-sultan twajjeb, tant tgħallem meta ra lill-Alla fil-glorja qal miskin jien jaħasra għalija mitluf jien għax jirraġel b'xofteħ imnizza u nagħmar fost poplu b'xofteħ imnizza. Iżajja ħass il-dnub tiegħu. Alla ħafirlu. U smajtu koll leħen sidi jgħid lil min nibat u min se jmurrilna imbagħad qed jien hawn jien ibat lili. Mela dal-kontra ta' Mosè. Mosè kien reluctant, jien kollu jar kif jiskapula r-responsabilità tiegħu. Iżajja meta ra l-glorja tal-Alla u Alla qal min ħajmurrilna hawn jien ibat lili. Din il-ġrajja hija rrekordata fl-Iskrittura biex tallimna illi aħna bħal Iżajja rridu waslu l-kelma tal-Alla lin-nies. U Iżajja Alla qallu mu mela u ejt dal-poplu tissimgħu iva u ma tifhmux u tassew taraw imma ma tarfux. Li hija prattikament is-sitwazzjoni tagħna. Kemm inqasmu fuljetti? Għajdu li kemm. Eluf kbar. Minniex ippubblikajna ma nafx 100,000 ħajkollna ġippubblika. Għandna dawn il-nies mill-Istati Uniti qed jgħinuna. Nirringrazzjaw l-Alla. Letteratura. Mezzi diversi. Inxandru l-kelma bil-fom. Niftu konverzazzjoni ma dak li jkun. Fejn huma l-konverżjoni? Ma nix narawhom. Ma nix naraw. Forsi tortana. Probabilment tortana. Imma anke li kieku mhuwiex. Alla jrid il-kelma tiegħu toħroġ. Nifhmu għadi? Illi fl-istaġun xira u barra mill-istaġun jridu niżerraw iż-żerrija tal-Vanġelu. Alla jrid li l-ġnus kollha jisimgħu bil-bxara tajba dwar ibnu Ġesu Kristu. Lill-Iżajja għallu mur u jieħaw webbes dal-qalb tal-poplu u nsodlu id-nejħ u nalaqlu għajnejħ u ma jarax b'għajnejħ. Qed jibgħatu bħala profeta
u qed jgħidlu minn dak il-ħin stess mhux se jagħtu kasek. Ħajkunu nies ribellużi kontra tiegħek. Ħaġa waħda mela jiena nifhem illi avolja maħniex naraw ir-riżultati ma jfissirx li naqsu l-isforzi tagħna. Ma jfissirx li ma nevanġelizzawx. Alla jridna bħal Iżajja ngħidulu hawn jien ibgħat lili. Mhux ibgħat il-dak u l-ieħor. Idealment il-koll kemm aħna bil-mod tagħna, bl-istil tagħna, bil-kapaċità tagħna, u min iħobb qassam il-fuljetti u min iħobb juża l-sienu, u min iħobb juża il-Facebook u il-websites moderni, għala le. Imma dik il-kelma hawn jien ibgħat lili. Ibgħat lili. L-aħħar każ ħajkonna nduru għat-testament ġdid fejn għandna lil Ħananija. Forsi ma tantx tistgħu tipplejsjawh malajr minn kien Ħananija. Meta Sawl ta' Tarsu konverta f'nofs it-triq u sejjer lejn Damasku u Ġesu kelmu qallu mela issa idħol fil-belt u jgħidulek x'għandek tagħmel. Tajjeb, ġifieri dana safa fil-illa u l-vjolenza kollha tiegħu. Il-mulej qallu millum il-qudiem se tkun tiegħi. Għaliex il-bniedem ikkonverġ idur real għax Alla jiġbdu leħ. Alla jwaqfu mill-korsa ta' ġen tiegħu u jiġbdu leħ. U il-Sawl hekk għamillu. U allura Sawl qiegħed f'Damasku Atti 9 vers 10 naqraw kien hemm Damasku wieħed dixxiplu jismu Ħananija. U l-mulej qallu f'dera Ħananija. U dak qal ara hawn jien. Hawn jien mulej. U l-mulej qallu u mur fit-triq li jgħidula dritta. Fil-parentesi, dit-triq għadha teżisti sal-lum, 2000 sena wara. Xi ħaġa rarissima fid-dinja illi triq min jaf kemm kienet il mibnija għadha teżisti. Triq dritta f'Damasku xi ħaġa tal-għaġeb. Hemm evidenza li għall-istess triq tista' tmur dit-triq fejn Pawlu kien qed jistenna l-Ħananija jiġi għandu. Kurżità. Okay? U mur u għadha jisimha triq dritta. Mu fit-triq li jgħidu la dritta. U saqsi fid-dar ta' Ġuda l-wieħed jismu Sawl ta' Tarsu għax ara qiegħed jitlob. U ra raġel f'dera jismu Ħananija dieħel. Alla qed jgħidlu Sawl mhix x'inhu għaddej, diġà ra f'dera raġel jismu Ħananija. Dak jien, dak jien. U qiegħed raġel f'dera jismu Ħananija u qiegħed idu fuqu biex jieħu d-dawl. Imbagħad Ħananija wieġeb mulej. Bħal speċina vera għatlek hawn jien. Imma taf għand min ħadbatni. Għandu qed qattil wieħed illi ma jaħmilx l-ismek, wieħed tiġi hawnhekk biex jarrestana u waddabna l-ħabs joqtolna. Mulej, jien smajt minn għand ħafna fuq dar-raġel. Kemm għamel ħsara l-qaddisin tiegħek f'Ġerusalemm u hawn ġie u għandu seta minn għand il-qassisin il-kbar li jorbot il-dawk kollha li jsejħu l-isem tiegħek. Iżda mulej qallu mur. Għax għodda maħtura dan għalija biex iġib ismi quddiem il-ġentili slatin u l-tiżra għax jien għad nurieħ kemm għad isofri minħabba ismi. Taħsbu li kellu għażla Ħananija jmux jew le? Meta fil-bidu qallu hawn jien, imma mbagħad raġa' beda jtella u jinniżżel imux jew le? Kellu għażla, ma kellux għażla. Qallu diġà rad fid-dera raġel jismu Ħananija. Jien ġifieri biex immur u jirċievi d-dawl u nagħmdu u l-bqija. Ħananija għal każ ta' raġel illi inħarsu lejh u naraw kemm jien dispost, kemm qed ngħidu mulej hawn jien konvertiti ġodda uħuti fil-fidi, irrid ngħinhom, irrid nassistihom, irrid intejjibhom. Aktarx milli u le dak antipatku u dak kien qattil u dak
U flok ma tara l-ikraħ tagħhom tara l-potenzjal li fihom. Għalhekk Alla qallu bil-bidu Ġesu qallu jiena qed nurih kemm qed isofri minħabba ismi. U iva, tafu għal-istorja tal-Apostlu Pawlu. Fejn aħna rridu niskansaw u nfittxu triq il-komda, Alla qed jgħidilna irrealizzaw illi bniedem huwa tafal f'idejja. U minnu kapaċi noħloq kapolavur. Minnu kapaċi noħloq kapolavur. Meta nħares lejkom, f'wiċċkom, u ngħid il-mi qed nara. Qed nara x-xogħol t'Alla li Alla qed isawru, qed itejbu, qed jaħdmu, qed jibdlu fix-xbija ta' Ibnu Ġesu Kristu. Meta nħarsu xulxin hekk, u nasib li Ħananija rċevija din-lezzjoni. Realizzax infatti mar u għamel kif kien kmandat. Laħa ejjew niftu għajnejna għal xulxin u naraw kif nistaw nejnu xulxin, mux nfixklu xulxin. Kif nistaw nuqorbu lejn xulxin aktarx mill-li ula l-umma mur xejn il-knisja, daqseg xkun jara. Dan huwa x-xogħol t'Alla. Inti taraw qudiem għajnejkom. U jekk jidħol xi ħadd fqir jew xi ħadd iswed, kemm verament nilqah fil-Knisja, kemm verament nieħdu pjaċir ngħidu wow, qed nara fih potenzjal tar-raġel. Qed nara fih potenzjal Alla x'kapaċi jagħmel bil-bniedem. X'kapaċi jagħmel bil-bniedem. 6 persuni: Abraham, Ġakob, Mose, Samuel, Iżajja u Ħananija. U mal-każijiet kollha fil-Bibbja kollha fejn il-bniedem lil Alla jgħidlu, Alla jsejjaħlu bismu kull darba. U l-bniedem jgħidlu hawn jien. 6. Meta aħna nafu il-numru perfett fil-Bibbja huwa 7. Fejn hu 7 wieħed? Int is-7 wieħed. Illi Alla jridek meta jkellmek u xaħna nixtiequ li Alla jkellimna u fil-ħolm u l-qrajna diversi u viżjonijiet u hekk. Spiċċaw kliem. Alla qed ikellimna bl-aħjar mod possibbli, tkellimna bibnu. Li sar bnina bħalna. U riena minnu Alla. Ħallilna l-kelma skritturata tiegħu. Kwalunkwe mistoqsija li għandek, Alla kapaċi jgwidak mill-iskrittura mqazza. Mhux taħseb li qed jgħidlek. Qed isejħlek bismek. Michel, Bertu, Marija, Nick, Andre. Ħafna minna kapaċi ngħid hawn jien, imma mbagħad xi jgħidlek xirt minnek. Hemmhekk iridu nfittxu l-grazzja t'Alla. Bħalma fit-tixa u saba Mose, bħalma fit-tixa u saba Samuel, Ħananija, Alla ħa paċenza bihom. Ma bdewx mill-ewwel. Abraham żgur bdih mill-ewwel. Lada fil-ħodu mill-ewwel. U mhux qatta xaru u disprament. U bdih. Kim li ta' fidi kbira. U Iżajja wkoll. Min ħajmurrinna hawn jien mula jibgħat lili. Ix-xogħol t'Alla għadu sejjer. Għax aħna ngħidu l-Bibbja. Bdiet minn ħolqien, imma mbagħad l-istorja propri tibda minn 4000 sen ilu, spiċċat tinkitab 2000 sen ilu. Għandna il-ġrajja t'Alla, l-istorja t'Alla għadha sejra. Is-7 wieħed huwa int li Alla jridek illi tirċievi kelmtu u tfitta xi tagħmilha. Mhux għawwiċċ in-nies, mhux biex tinoġob ma' ħadd ieħor, imma xtaf li huwa s-sit u s-sit int li sir u allura tobdi bil-ferħa u bil-gratitudni. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was
was blind.